Bosta jgħaddu lejlet il-miliet żaqqhom mal-bank tal-kċina li lestu ikla kbira għal jum il-miliet. Ikla li taqqad bosta familji madwar l-istess mejda. Fil-kċina ta' dara fil-Fgura, Vivi Karwana ta' 66 sena għaddit nofs ta' nar flejlet il-miliet tipprepara ikla kbira sabiex tiċċelebra l-miliet flimkien ma' żewġa, it-tlet tfal tagħhom u 8 nepputijiet. Kollox Vivi prepara tikla 4 platti għal 15 ruħ. L-ewwel platt ikun soppa tal-qara aħmar, it-tieni kannelloni u għal platt ewlieni sisservi majjadu tiġiġ bil-patata u l-ħaxix. Hija spjegat li fil-waqt li matul is-sena hija xorta tkun qrib ta' familta, il-miliet jagħmel l-ikliżjat speċjali. Ħafna nieħu pjaċir jien jekk ma nikolx jien basta nara lilhom tieħdu gost, it-tfal u tfal ta' tfal, u dak is-sodisfazzjoni nsajjar bil-qalb minn qalbi. U nħu pjaċir narhom jieklu kollha flimkien. Żewġa Charlie saħaq li għalkemm l-ikla tal-miliet fiha ħafna xogħol ikun qed jistennija għaliex għandha tifsira kbira warajha. Sakemm aħna ħajjin, neħdu pjaċir bulidna. Għandna sodisfazzjoni li ngħidu rabbejni għamu baqgħu magħna. Fid-dar kien hemm ukoll bosta nepputijiet li minn filgħodu marru għand in-nanniet sabiex jgħaddu lejlet il-miliet flimkien. In-nepputijiet Kurt Karwana u Luke Xkembri saħqu li għalkemm jgħaddu ħafna ħin man-nanniet u bosta drabi jieklu għand in-nanna madan kollu jkunu qed jistennew l-ikla tal-miliet. Edu gost li jieklu l-daqwa familja l-ikla. Qed nistenna li niftu regali u naraw x'għandna għax ċittat ħafna ma nafx nixtieq niftaħ ir-regali. In-nanniet Vivi u Charles Karwana ifakruna nożżu kull mument ħelu tal-ġurnata tal-miliet u napprezzaw lil dawk li jkunu mdawrin mal-mejda magħna. Dan għaliex dawn l-istess nies ħafna drabi huma dawk li jħallu l-iktar impatt pożittiv fuq ħajjitna matul is-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.